Intom, preżentament bħala din l-art ħelwa, edin il-qorti ħarriktu l-awtorità tal-ippjanar. Sawet ngħid? Iva. Għalfejn ħarriktuhom? Mela, bħalissa qed inħarkuhom fuq dokument DC-15 jgħidulu li fih paragrafu partikolari P35 u miegħu marbut famuż Annex 2. Daw daħlu fis-seħħ fl-2015. Minn dak iż-żmien law aħna rajna kif dat-dokument qed jiġi interpretat. Konna namlu oġġezzjonijiet fuq każijiet individwali, nmorru tribunal tal-appell, nitlaw l-qorti fuq każijiet individwali, però kien dejjem l-istess pattern. U aħna ddeċidejna illi nattakkaw l-eruq tal-problema. Illi iktar diffiċli għax ovvjament rridu nikkonvinċu l-qorti illi dil-policy kif inni miktuba jew kif qed tiġi kif qed iħallhom jinterpretawha qed tikkawża ħafna ħsara. Il-ħsara biex noqgħod idħol fid-dettalji ma kull min jgħix fi triq li f'daqqa waħda minn 3 solari talaw 5 solari u jisu subajh dieħes il fuq jifhem meta ngħidu l-ħsara. Dik hija l-kawża prinċipali li għandna bħalissa. Jiġifieri mhijiex fuq każ partikolari imma hija fuq il-qofol tal-każijiet l-oħra. L-awtorità tal-ippjanar qabel kienet tgħidlek isma' skont il-local plans ġo din iż-żona inti tista' tella 3 solari. U mbagħad meta ħareġ dan id-dokument li qed itħadtu dwar f'2015 di qalet mela dawk it-3 solari millum il-qoddim ħanajdulhom 17 metru għas-saħħa tal-argument sewa, qalbithom minn solari għal metraġġ. Issa, sa dak il-punt, essaġġ ma kienx hemm daqshekk problema għax bejwet ieħor li forsi f'ċertu żoni żdied, imma overall bqajna più o meno l-istess. Il-logħba ntlabet li 6 xhur wara l-istess awtorità iddeċidiet illi inti kull solar naqas l-oli ta' kull solar. Naf li sa kien 2.6, ma nafx kemm kien qabel. Ma jiġifieri l-idea kienet illi letteralment fi 17 metru u nofs tista' tdaħħal 5 solari jekk taħdem ma tajt il-laħwa bl-eżaġġa. Eżatt, jiġifieri fejn qabel kont stajt iddaħħal 3 livelli, issa tista' tdaħħal 5. Mingħajr jekk qed nifhem sew jew forsi korreġini, naħseb li ma sarx pjan biex nifhmu isma' jekk f'daw it-toroq kollha f'daqqa waħda flok joqogħdu innaf 10 familji ħajqogħdu 30. L-impatt fuq il-komunità, fuq id-dranaġġ, fuq l-infrastruttura se jkun. Mela. Sa fejn taf inti sar da tip ta' studju? Le, żgur li le. Il-ġerarkija kif spjegajtilha mela local plans, policy u guidelines. Sewa, l-Annex 2 li huwa dan id-dokument li huma jirreferu għalih biex joħorġu daw l-oli kollu, huwa guideline. Huwa annex ta' guideline, Huwa annex ta' guideline. Anka l-bajru qabżit. Mela, jiġifieri aħna qed ngħidu li fil-ġerarkija jiġi fil-qiegħ net. Sewa. Però meta jittieħdu d-deċiżjonijiet ma nagħtux każ il-bqija u ngħidu imma l-annex bro. Ekku, eżatti. X'tib ta' affarijiet ikun hemm qabel l-annex, x'tib ta' konsiderazzjoni toħra jkun hemm qabel ma nistgħu nirreferu għall-annex 2. Suppost qed nieħdu f'kull. Jiena fl-opinjoni tiegħi l-iktar ħaġa importanti huwa l-kuntest. Jiġifieri jekk jiena għandi triq ma naf l-Erdeli, hemm djar antiki kollha mhumiex protetti individwalment, imma bħala kuntest huwa għandu valur kemm arkitettoniku, ġifier kont qed nitkellmu fuq l-estetika, però anke għall-komunità tinsix li l-bini huwa nies li jgħixu hemm ċertu way of life, eċetera, ma li inti tintervjeni f'wieħed tarra il-ħajja taħdejk. U probabbilment wassal biex it-triq kollha tiddeterjora, x'u mbagħad tibda tajt imma jiena minn li qed ngħix f'dit-triq issa tinbidel, mela issa nkun baħnan, ħanagħmel bħalu nbieħ, ġifieri jibda proċess ta' deteriorazzjoni li rajnija. Issa, jiena li kont ngħidu illi dak il-kuntest biex nifhmu. Fejn jidħol f'din il-ġerarkija? Le, suppost skont il-liġi ġifieri. Le, hija il-kuntest jissemma anke fl-isped, ġifieri huwa ħaġa importantissima. Li huwa l-ogħla dokument. Li huwa l-ogħla dokument. Mbagħad hemm il-pjan lokali li jtik in-numru ta' solari u in brackets allura kemm intensità tal-iżvilupp, għax ma rridux ninsewha dik, ġifieri hekk inti trid iżida, mela ibda l-local plan hekk trid tajt isma' jiena ma nafx.
Il-Furjana irrid li jiżdiedu n-nies li jgħixu l-Furjana. Mela nagħmel policies għall-Furjana. Tinsiex li l-policies ta' DC-15 u allura il-P35 u l-enek japplikaw kullum kien Malta, kullum kien, jista' jkun Raħal Żgħir, jista' jkun belt pal San Ġiljan. Jiġifieri mill-att ta' planning ma tagħmel sens li tgħid li kollha għandhom bżonn ta' żieda fid-densità u mod ugwali, ma tagħmel sens. Għax allura il-konsegwenzi kollha, traffiku, id-drenaġġ kollha jiġu. L-unika sens li jagħmel huwa sens kummerċjali. Ekku, sens kummerċjali sa ċertu punt, ngħidluk għall-persuna li ġab il-permess ikollu gwadan fondamentali. Għal ħafna oħrajn tista' tkun negattiva dak l-impatt. Bala, intom kontu taraw illi l-board miex qed tapplika l-affarijiet kif suppost, mill-board mbagħad mordu għat-tribunal, il-tribunal ġili jaqbel ma'kom ġili le, mbagħad bqajtu deħlin il-qorti. U l-qorti ħafna drabi tatkom raġun qalet isma' di ma tagħmel sens illi bil-ġerarkija kollha inti tibda mis-seba' żgħir qed tmur kontra dak li tajt il-liġi dwar kif il-policies għandhom jiġu applikati u konsekwentament jaqgħu il-permessi. Issa, il-problema hija li aħna Malta m'għandniex naħseb jgħidu il-preċedent jew il-case law. Fejn mela la darba il-prim imħallef iddeċieda li dak li jattajdu ndu huwa korrett, mela l-bqija tal-każijiet, inħoloq dal-preċedent ma l-bqija tal-każijiet ukoll korrett. Le, intom, skużani, bħaċwiċ, ikolkom toqgħodu tiklu l-adba tal-qorti, kas, wieħed. Qed taħdmu bil-volontarjat, parity of arms assolutament m'hemmx, u fl-istess ħin intom qed tħarku l-awtorità tal-ippjanar. Meta tagħmlu għad il-biċċa tax-xogħol. Ħarku l-awtorità mhux dejjem, imma nħarku ġeneralment, jiġifieri ġeneralment tkun kontra l-awtorità tal-ippjanar. Sewwa, li qed qabad l-avukati mit-taxxi tagħna. Sewwa, jiġifieri aħna tinħallsu t-taxxi biex l-awtorità tal-ippjanar taħdem kontra ċ-ċittadin, kontra l-volontari. U intom għattu sma' din mhijiex sostenibbli, hekk ma nistgħux nibqgħu sejrin li hemm bżonn huwa illi nattakkaw il-policy infisa li għad il-famuża P35 għal min jixtieq ifittxa. U intom qed tgħidu isma' il-P35 għandha bżonn titneħħa minn hemmhekk għax dik is-sentenza jew dik il-policy kif qiegħda flimkien mal-Annex 2 qed toħloq dawn l-ambigwitajiet qed iwasslu biex il-board tinterpreta kif tixtieq u qed nispiċċaw b'dan id-diżastru. Jimporta mister, il-gvern x'għamel f'dak il-punt. Il-gvern f'Marzu ippubblika u sejħilha l-ewwel fażi ta' tibdil fil-P35 tad-dokument ta' 2015. Alright? L-ewwel fażi ukoll kienet stramba għaliex qed tippubblika l-ewwel fażi. U talab kummenti mill-pubbliku. Il-pubbliku kważi ġeneralment meta tara l-kummenti li eventwalment ġew ippubblikati bil-liġi irid jirrispondi għal kummenti u jagħmilhom dokument u jiġġustifika. Hekk inti tara dawk il-kummenti, pratikament naħseb wieħed kien hemm li kien ma jgħidu favur, għas kien proprja favur, imma wieħed l-oħrajn kienu qed jgħidu isma' għalfej. Is-sistema hija ċara, hemm il-pjan lokali u jimxi mal-pjan lokali. Saħansidra, però, għala volja kien hemm di l-autorità ippubblikat mbagħad it-tieni fażi. It-tieni fażi qed tgħid se tagħmel. Issa kien ovvju se tagħmel, però qed tgħid impoġġiha fi kliem sempliċi. Mela, il-pjan lokali jgħidlek 3 solari, 4 solari, 3 solari u basement. Id-DC l-Annex 2 jaqlibha f'metri. All right? It-tibdila li daħlu fil-P35 i minn metri naqalbu għal livelli. Imma iżjed issa, iġifieri. Iġifieri, hekk qabel kienet 3 solari, l-ewwel naqlibhom 17.5 meters. Issa se naqlibhom 5 livelli. Incidentalment il-kliem li jintużaw fil-dokument ta' konsultazzjoni madux solari, daqqa waħda sar livelli. Jina għaddi ma fimx għaliex dit tibdila, mela mux qed nitkellmu fuq solari jiżjed daqqa waħda. Ma inti suspettus fuq l-għażla tal-lingwa. Jina suspetta il-lingwi ma jsirux il-kliem ma jantazlux hekk kombinazzjoni, imma għalija kienet kurjuża. Għalija kienet iżjed jekk tippermetti li kienet iżjed
Għaliex jiena kont wieħed minn dawk li kummentajt u fost affarijiet oħra t-tilhom hija imma. X'inhu l-oġġettiv l-ewwel ħaġa tagħha it-tibdila vera, x'intom qed tgħidu diki qed tgħidu biex inneħħu l-konfużjoni. Imma l-konfużjoni inħolqot minnkom stess għaliex il-pjan lokali kien ċar. Hawnhekk għandek let solari, hawnhekk għandek let solari u semi basement, hawnhekk għandek erba' ġifieri il-pjan lokali qatt ma kien joħloq konfużjoni. Kienet l-interpretazzjoni li kienu qed jagħtu l-Annex 2 u l-Peter T5 li ħolqot il-konfużjoni. Ġifieri konfużjoni hija interna. U ma tirranġajiex, sempliċi tirranġata t-indikazzjoni li l-bordijiet tgħidilhom tinsew xax il-qrati għalunna illi l-pjan lokali huwa suprem. Ta' sekku ma titagħmel, ma tindaħlilhom. Il-pjan lokali huwa suprem, mela imxu mal-pjan lokali. Le, x'għamilna? Għamilna konsultazzjoni. Fej, frankament, qed nilagħbu bid-diskors. Issa f'daqqa waħda, hekk is-seħdi, is-17.5 jiġu tradotti f'5 livelli. Mela. U l-investitur se jifhem minna di. Mela, Peter T5 illi tħaddidna ħafna dwara, tajt xi ħaġa hekk, a building shall not exceed the permissible height as established in the local plans. Sawak il-loba. Which shall be interpreted according to Annex 2 of this document. Such height shall be measured from the pavement level along the frontage of the building at the highest street level and will include the provision of any setback floors and services as well as obligatory 1 meter parapet wall li huwa dak iċ-ċint la pramorta on the exposed facades at the uppermost roof level. Imma il-logħba hija u hemm ħafna iktar insomma sa Julian fil-każ jagħmel xi tip ta' ħolqa biex in-nies ikun jistgħu jsibu għadi. Però l-logħba hemmhekk qiegħda illi kif qaleb mill-local plans għall-Annex 2. Le, propja hemm jiġifieri l-ewwel sentenza li tajt li tkun skont il-pjan lokali, u mbagħad tajt kif tiġi interpretata f'Annex 2 tal-Policy Peter T5. Mbagħad tiġi iktar l-isser kif inhi proposta issa tajlek mela. Hekk faċċata hija permessa pereżempju sa 17 metru u nofs illi tiġi it-translation ta' 3 solari bil-semi basement. 5 levels issa jidħlu 5 levels above the highest pavement will be allowed. Ġifieri tibda mit-3 solari u semi basement. Taqlibhom 17 metru u nofs u bad taqlibhom f'5 livelli. Ġifieri iktar konfuża minn hekk ma għaddejna minn dan iċ-ċirku konfuż biex ġejna lura biex minn 3 ġejna 5. Mela tlaqna.